Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija akkuża deputati qrib il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil bi problemi kbar u kontinwi għalli dawn ma ridux li l-partit jerġa' lura għand in-nies wara li nħakem minn klikka żgħira ta' nies. Dak il-messaġġ għadda minn passaġġ issa ta' sentejn illi kien mimli rid ngħid bi problemi kbar kontinwi minn dawk illi ma ridux jaċċettaw. Delija għal dan f'intervista fuq il-Midja Nazzjonalista il-ħamis fil-għaxija wara sejħa oħra mid-deputati tal-fazzjoni Busuttil biex iwarrab mit-tmexxija u akkużhom li flokenuh komplew fixkluh. Ma jridx li jaċċetta l-fatt li inti trid timxi dik it-triq id-dritta biss u mbagħad tifixkel mhux xejn. Għalli fil-Partit Nazzjonalista il-poter jilab ħafna lobs Trump u t-taqbida li għaddej minna l-Partit Nazzjonalista ma bdiċ minħabba l-istħarriġ tal-ħadd. Xejn ma jiġri minn ġurnata għall-oħra u xejn ma jiġri għax sar survey. Tenna li bħal Edi Fenek Adami se jibqa' fit-tmexxija tal-partit minkejja li kien hemm ħafna nies kontrih. Delija li fl-aħħar xhur spiċċa maħkum minn nies li llum qed isejħu għat-tkeċċija tiegħu mill-partit żied jakkużhom li ħadmu għall-firda flok laqda. Jekk irridu laqda ma rridux ngħidu li rridu laqda ma naħdmu kontra tagħha. Għalli jagħmel minn kollox biex jibni l-pontijiet iżda dawn lanqas pass ma rridu jagħmlu. Irid ikun hemm xi ħadd li jekk inta għamilt mit pass jagħmel wieħed. Tenna li minkejja li kien hemm deputati li aċċettawh u bdew jgħinu minn ħafna u minn ftit, kien hemm oħrajn li baqgħu determinati kontrih. Ma kien hemm min baqa' determinati li l-Partit Nazzjonalista ma jmurx lura għand in-nies. Delija qal li f'sitwazzjoni bħal din faċli jkisser u jtajjar. Huwa faċli li meta inti tiġi attakkat tirreaġixxi tagħti lura u tkisser u ttajjar. U kważi 3 snin wara li ħatmun tal-Partit Nazzjonalista, Delija qal li issa jridu jiddeċiedu li ma' Partit Nazzjonalista jridu. Naħseb illum wasalna fil-parti ta' triq fejn irridu nsaqsu liema Partit Nazzjonalista. Dan wara li fi kliemu stess il-bidla li wiegħed baqgħet ma saritx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.